Il-Kommissjoni Ewropea se tkun qed tipproponi bidliet għat-ħaddim taż-żona Schengen. Dan kien ikkonfermat wara laqgħa ta' emerġenza tal-Ministri tal-Ġustizzja u ta l-Intern tal-Unjoni Ewropea, laqa ta l-intalbet minn Franza. Jidher li l-Kommissjoni Ewropea qablet li tippreżenta riforma li permetti kontrolli obbligatorji fuq kulumin min jivvjaġġa, inkluż dawk li jgawdu mill-libertà tal-moviment. Beg dan jista' jkun it-tmiem Schengen kif nafu għallum, bil-Ministru tal-Intern Franċiż jiddiskrivija bħala bidla kruċjali. Il-Ministri tal-Intern qablu wkoll li dan it-tant se b'mod immedjat il-kontrolli mal-fruntieri. Din il-bidla fl-attitudni tal-Unjoni Ewropea seħħet wara l-attakk imdemmija f'Parigi li ħallew 130 persuna mejta. Hawn bdew iqumu l-mistoqsijiet fuq iż-żona ta' 22 pajjiż tal-Unjoni Ewropea u Norveġja, l-Iżvizzera, l-Iżlanda u l-Liechtenstein fejn wieħed jivvjaġġa mingħajr passaport. Il-pressjoni għal bidliet komplit tikber wara li allegatament il moh wara l-attakki daħal fi Franza mill-Belġju. Intant fi Franza nsab it tielet katavru fl-appartament li fih u rejdz mill pulizija Franċiża nar l-erba. Il-katavru u għataħasna għadbu laħken ta' 26 sena il-mara l-isplodit li lan nifisa mal wasla tal pulizija fl-appartament u rapporti fil media internazzjonali jissuġġerixxu li din tista tkun il-kuġina ta' Abdel Hamid Abud il-moħ wara l-attak f'Pariġi li nqatel wara l-istess rejd.